e suggerisce l'attenzione ta' audienza matura. Dan il-program fieħxi prodotti kummerċjali. Kalamita u Teresa jroddoħar lil-Aterinin, Alexandra Hotel, Britannia Tours, Browns Pharmacy, Batline, Centro Moda, Emi's Nuts, Wella, Golden Harvest, Style Furniture, Silvia Bazar, Aladino Carpet Center, MRCD, Aptamil, Index Furniture, Mizura, HomePlus, Excels, Vivens by Udle Paudesh, Nestle, Vitafoam, Noel Auto Dealer, Croce Bonacci Caterers, Pebbles Beauty Clinic, Benna, James Caterers, Unistyler Hair Salon, Porcelain Home and Hi-Fi Center, Imagine Casa, Nigret Nightclub, Kikko, Yukanuba, Pastizzeria Galia, La Buona Trattoria del Nonno, Tox, Piscopo Gardens, Royalty Bedding and More, Homes by BDI, Bodyworks by Jose and Camilleri, Western Dragonara Resorts, Cooley, Seamless, Fino, Magro Group, Coca-Cola, Hotel Santana, Kenneth Hardware Stores, Lift Services, Choices, Club Kotba Maltin, 202 Jewelry, Dallas 2000, Il-Gallettini Helema, Baroness, Golden Drop, Dave Supermarkets, SMS Mondial, Iċikulata Ketch, Il-Prodotti Kers, The Organizer, Cafe Cordina, Fiat, Liprinol, One Touch il-Magna li t-kontrolla t-sokkor fid-dem, Id-Daddy Star, Rocks Group, Construct Furniture, Benecol, Flexis Fortify, Anglo Maltese Bar and Restaurant, Big Ben Interiors, Bella Vista Hotel, Jasmine Mitzi Investments, Lawrence Upholstery, Michael's Hallmark, Mary Sevasta Beauty Clinic. Ġara sissa waqt Teresa. Tista' tgħid il-pjan kontra Roger li kellu Sandro kien il-pjan li laqani ma' Roger. Sandro laqani ma' Roger, bil-verità. Tafar ġabla fuq saqajh, Sandro. Jew forsi neħħal katina minn ma' saqajh, għax ħales minnek. Waħda minnhom. Karwana fadalek xi tgħid li iżjed għax se jġieli bħal karabot nibda neċeta ruħi. Ara dik karabot. Mara, pofru raġel. Taġġiex, Paul. Ma tax nistanaġġel, għax naqta nefsi. Xizjeġ, fadal. Wara ftit taħseb u riflessjoni, indunajt li kien hemm xi ħaġa ħażina f'dis-serqa tal-banka tal-Lotto. U allura ddeċidejt li nmur inkellem minn Susan. Kellha ġlina kbira. Ma' Susan ammettet kollox. Waqt li fejn kienu l-flus li ta' Sandro biex tkun tista' tikxifni. Jiena dawk il-flus mort noħodhom. U flimkien mar flus li ħadd mis-serqa mort ħbejthom għand lejna. U minn ma jitaf ħbejthom ġol pupa. Sandro sar jaf dan kollu għax sintendi għaltlu Susan. Min jaf kemm ħagos Sandro mela? Jienu Sandro kien naġleda kbira. Sandro sar jaf il-moħba tiegħi fejn hi. U dawk il-flus li għom saħħa. Konna ltqajna jiena u Susan darba fost l-oħrajn fir-restorant tiegħu. Huwa argument kbir. Argument qudiem Susan. Jien għaddettu li noqtlu. Karwana, qed il-ġani nemmen li jien tiqtiltu lil Sandro. Roger qatlu lil Sandro. Għax anke jien hekk se nibda nemmen. Roger kien? Ġanika, skutta kissaqqu li għanna. Ġriġi ta' Silvia Bazar. Ġew, ġew. Wasalna, signora. Idħol, idħol. Grazie, you proceed. Għawa siksaldi. Thank you. Tlaqna nżanżu saqqu li. Mela leħanini. Tada. Issa s-sana, mlu li.
ċempel l-ta' Silvija Bazar u ġibilna saqaw jħu. L-oġobom daqsek. Għal-bżonijiet tiegħek fil-qasam tal-assikurazzjoni, ROCKS 3015515 il-Mosta, il-Melliħa, il-Furjana, The Point. Dallas il-Ħamrun għal-varjetà kbira ta' ornamenti u l-nefs il-klassiku modernu kontemporanju. Tingħatajnuna minn interior designers skontijiet speċjali fuq dak kollu li tixtri. Dallas Ħamrun, tinqeda żgur. Għalfejn toqgħod teħel ħafna maxijiet, meta nowel l-autodealer jagħtik l-aqwa rata, dik ta' 4.99%. Mhux biss, imma jekk tixtieq xi karozza partikolari, nowel l-autodealer iġib il-karozza posta lik minn barra minn Malta. Żur ix-showroom ta' nowel l-autodealer f'Mdina Road ħaż-Żembuġ. Ma' nowel tirranġa. Fost il-kollezzjonijiet li Kamilja tagħmel, hemm il-kollezzjoni ta' Disney. X'inhi eżatt il-kollezzjoni ta' Disney għax naf li hija popolari ħafna? Hija fil-fatt hemm il-Kamilja għandha l-unur tgħid li il-Disney brand għażlu proprjament lil Kamilja biex jipproduċu iċ-charms kollha l-karattri ta' Disney. Bħal pereżempju? Pereżempju hemm Cinderella, hemm Winnie the Pooh, Frozen, kif ukoll il-First Lady ta' Disney, Minnie Mouse, kif ukoll palissa qed nillonċjaw Beauty and the Beast. Ta' dat tip ideali għat-tfajliet żgħar ukoll. Iva, żgħar kif ukoll anke l-kbar, Alfred, għax ġieli meta inti tixtri ċarm ta' Disney sek tfakkrek fit-tfulija li kont fil-passat. Mela biex tistaqsi aktar dwar il-kollezzjoni tal-Kamilja, żur il-ħwienet ta' 202 Jewelry li jinsabu il-fgura, faċċata tal-Gallerija, il-Belt Valletta Triq Santa Lucija, taslima Biżazza Street u Għawdex ir-Rabat. Tistenniex biex tibgħat SMS. Għax min qed jieħu l-kura ma jistax jistenna. Għajn lill-Malta Community Chess Fund. L-SMS jiswa euro u 16 il-ċentezmu. Ibatu u iktab mill-qalb fuq 5061-6123-5061-6123. Għal kull min jibat SMS, aħna ta' kalamita qed nofru xi rigali għalikom. Xi ħadd minnkom ser jirbaħ stori ġbed mill-isbaħ mingħand Royalty Bedding. Sufan mingħand Homes by BDI. Purtira armata b'kollox mingħand Big Ben Interiors. Sufan, motilinna minn Vivens by Woodlab ta' Għawdex. U kamra tas-sodda mill-isbaħ, motija lilna minn Index Furniture tal-Fgura. Grazzi mill-qalb. Kelli raġuni suspetta f'Roger. Dak li rakkontalek Roger issa għalutu li kollu Susan meta ġemlet li fuq il-mobile. Kulħadd kienet waħħal fik. Kulħadd min? Xavier u Kaskun. Dawk huma ħadd, mhux kulħadd. Mbagħad meta Max qal li jien fqajt il-bib tar-restorant u sibt il Sandro mejjet, mbagħad hemmhekk iktar bdejt nissuspetta li jien tkun qed tagħmel xi xenati. Tipo jekk sibtu int il-Sandro, ifisser li mhux inti tiltu. Sibtek qed tilaba. Le, ma kontx qed nilaba. Għax jiena minix int, jiena minix Melani, minix Susan Karabot, u x'inti nħsattat meta għatlek x'għamlet Melani, hu? Jien nħsatt ukoll ta' meta daqalli x'għamlet Susan Karabot, nħsatt ħafna. Għax jiena mmint f'dik il-mara, emmint li kienet mara sura ta' nies u ġenwina dak li emmint. Issa tistħi. Kont qed ngħidlek, Paul, l-istorja ta' Susan Karabot ma wafqitx hawn. X'faral? Wara li Sandra u Marvin indunaw li tilfu l-flus kollha. Kemm il-flus tas-serqa u kemm il-flus li taw rigalli Susan, daw iddeċidew li marru kellmu li żewġa. Dak li se ngħidlek, Paul, Susan ma tafux. U lanqas Marco ma jafx għamlet Susan. Għalhekk Susan qatt ma kixfitek ja marraq li jent, għax beżet li se tikxifha ma' raġel tagħha. Mhux tal-li ma xedeġ kontrija. Imma meta qalet il-kritika l-fejdin ma xedeġ kontrija taf x'qalthom? Qalthom li inti fel sew u li kulħadd ħaqqu t-tieni ċans.
Ma somma xkont qed ngħidlek. Iva, fuq Marco, ir-raġel ta' Sudin. Naf ġara. Sandro u Marvin drogaw u spiċċa ġej spara fuqek fuq Teresa. Kollox qalli, fil-fatt tajtu l-immunità bħala whistleblower biex ma tgħix qed ma jħej xejn. Le Paul. Marco ma qallekx f'kollox. Wara li Marco beda jirkupra, Marvin ma riżuru l-isptar. U talbu jagħmel serqa biex jirkupra dawk il-flus kollha li telfu minħabba Susan. Bdew jeddoħ b'martu u bibnu. Ta' allura Marco ma setax ħajdilhom le. Le din ma qalilix. U żgulli ma jgħidilekx. Inti għalfejn taħseb li Marco ma rixed kontra Sandro u kontra Marvin fil-qorti. Lil qalli biex jipproteġi lil Susan u lil ibnu. U biex jipattilhom ukoll. Biex jipattilhom talli drugaw, mhux hekk? Le Teresa. Rid tipattilhom għax ma daħluħx f'serqet oħra. X'inhu? Wara li Marvin għeddet il-Marco, Marco ma jagħmel serqa Sandro. Darba kienet. Ma rnexxi lu jisraq xejn. F'dik is-serqa kien mar mammat. Ma li ħareġ is-sikkina waqatlu fl-art bil-biża u ħarab jiġri. Dana reġa' maran Sandro jitolbu biex jerġa' jtieħu opportunità, ma Sandro ma l-ewwel kien ċeħel barra. Marco din il-biċċa tax-xogħol kien ħassa. Għaliex lilu kienu għeduh li ser ħadmuh magħhom. Anke jekk f'din is-serqa jmur xi ħaġa żmerġ. U dan kollu min qalulek lilek, jekk Susan ma kienet taf b'xejn. Tiftakru lil Mario? Li kien jaħdem fir-ristorant ta' Sandro? Iva. Bartolo. Daku. Daku kollu kemm hu. Dak jisparixxa meta kont qed ninvestiga lil Sandro? Dak ġendis isqallija mingħajr ma qal lil Sandro. U rakkuntalek kollox. Kieku mqatx twaħħel f'Teresa li hi kompliċi miegħi. Kieku lilek kont inti kollox fuq platta d-deb u kont nagħmilek il-ħajja aktar faċli. Minti interessak tad-demoni. Kont lest niwaħħlu l-usa gerżomtu lil Sandro. Nwaħħlu l-usa gerżomtu. Jiġifieri nitfgħu l-ħabs u mhux noqtlu Teresa. U jien fejn stajt nobsol li karabot Marco u karabot Susan kienu qed jiżuffjettaw bija. U kienu qed jiżuffjettaw b'xulxin ukoll nistgħu ngħidu. Marco ma kienx jaf x'inhu jagħmel Susan u Susan ma kienx taf x'inhu jagħmel Marco. U dan Marco karabot x'riedu dak s-serq kollu, dan imbarazz għalfejn irid jidħol fih. Mela vera llum ma tista' taf dal-ħadd jew. Kien spiċċa bla xogħol ma lil ħadd. Kien jilbes l-ingravata u jġorr il-bagalja. Kien imur tmien sigħat kuljum fejn il-baħar fix-xatt tal-belt. Beda jissijaj li l-ispiċċa bla xogħol. Il-kumpanija li kien jaħdem fiha kienet fallit. U ma kienx għalli biex ma jkwitalix. Kien les li anka jagħmel serqa lina, miskin. Bess kemm kien ħobna. Aħjar għalih, missu faddal bħal hemm ħadd ieħor. Faċli għalik tgħid hekk int. Inti m'għandekx mara u tifla x'tuħu ħsieb. Ara kemm għamilt żmien twil waħdek inti. Jiena mid-disa xogħol ħoħsieb it-tifla tiegħi sejf ora u nħassilha kollox għall-informazzjoni tiegħek. Iva, toħodha inti n-nies u ħajsu l-bżonnijiet tagħhom rid tgħid. Jiena n-nies li ħadu ħsieb it-tifla tiegħi dejjem ħallasthom nerġa' ngħidlek għall-informazzjoni tiegħek. Jiena għamilt ċarru nofs kważi nżommi lek it-tifla qatt ma tajtni xejn. Għandek raġun. Imbagħad. Imbagħad xiex. Imbagħad x'ġara.
Imbagħad bdejt inżommġu fija, bdejt inżommġu l-istonku tiegħi biex ma ninfaqax meta skoprit x'għamiltu li inti u żewġek. Kert mejltu bija tajjeb. Jien ma konx naf x'inhu jiġri. Infakrek li żewġi għamel żmien twil ma jitkellimx. Żewġek għamel żmien twil ta' parsi ma jitkellimx. Aktar jien mort nafda bniedem li ta' parsa mela ta' mutu. X'kultant karwana kien ikollu raġun jitkellem fuqi. Vera mażetta jien. Jien vera ħsibtu li ma jistax jitkellem. Ma konx naf li qed jilgħab qabel ma ġie jgħidli hu. Imma kont naf li kien spiċċa bla xogħol. Imma jiena ma rejtu b'xejn. Ifhem, ma tix kun għareb biex tinduna li spiċċa bla xogħol. Il-flus dejjem joqsu u l-paga qatt ma tidħol. Għalhekk aċċettajt il-proposta ta' Sandro jiena li nagħmlu frejma per Roger. Jien offrew li somma flus tajba u aċċettajt. Inti aċċettajt il-proposta ta' Sandro biex Marvin ma jekxfex li inti kont qed tieħu l-kalmanti minn għalhekk kellek dritt għalihom. Kont qed tieħu l-kalmanti mill-isptar b'xejn. Dak taf jissejjaħ karabot. Dak jissejjaħ serq u frodi. Ta' parsi ma jitkellimx, hej. Hekk kien jiġi għandi, ma jitkellimx. U sa dan it-tant kienet jippjana serqa ma' Marvin u ma' Sandro, eh? Proset. U meta kien jiġi għandi, kien joqgħod jiktib li fuq il-karti, fuq l-ostra karti, għaliex ma' nirvillax. Nispera li tinsab tajjeb sul karabot u nispera li l-kuprajt wara dak kollu li ġralek. L-isptar informawni li inti tlift leħnek wara dak l-inċident. Allura jiena sentik dan biex tikteb it-tweġibit tiegħek għall-mistoqsijiet tiegħi. Hawnhekk hawn sieħbi se jiffilmja kollox jekk dejjem ma jimportax għalik. Tajjeb għalik sul karabot. Nistgħu nibdew. Sur karabot, x'ġara f'dak il-lejl? Taf li stajt ħallejt żewġ mejtin warajk? U lil min imbagħad? Lil Teresa Ward u Roger Caruana. Tnejn min-nies li jiena stess kont qiegħed ninterroga dwar il-każ tas-serqa li saret fuq il-mara tiegħek. Li mort biex tivvendika ruħek m'għandi l-ebda dubju sur karabot. Taf x'inhu d-dubju tiegħi? Taf x'inhu sur karabot? Kif irnexxielek tasal biex tagħmel dan? Dak kollu qed jiġri kollu tort tiegħek. Qed missek qajt postok u ma tkellimx. Inti tafu l-arus tiegħi? Minu? Ma tafx sur karabot. Jiġifieri ma tafx minn dak dik l-arma biex tmur tispara fit-toroq, eh, sur karabot. Aqbad fidej ħejja. Taf xiet li jisamu. Ma tiftakarx. Mela allura ħna millek mistoqsi joħra sul karabot. Ir-riżultati tal-isptar jgħidu li inti kont taħt estasi, kont mitluf, kont f'dinja oħra sul karabot. Kellek doża ta' kimika qawwija ġol istonku tiegħek. Allura l-mistoqsija l-oħra toħroġ waħedha. Min bellalek dak l-imbarazz ma nemmen qatt li ħadd waħdek. M'għandekx idea sul karabot. Ma naħseb għandek idea hux vera tal-pini ħoroġ għal min jistan bħati fuq attentat ta' qtil. U weja sul karabot. Ikkopera magħna, bil-fors li xi ħadd mexxik sul karabot biex tagħmel dak li għamilt. Aħna għandna rekords kollha tiegħek u inti qatt ma ċċappast mal-ġustizzja. Infakrek sul karabot li inti provaj toqtol tnejn min-nies. Allura ġara darba tinstab ħati il-pini jiħraxu. U żgur li m'hekk xi fhomx Markol il-Marvin u l-Alessandro. Għax kienu qed jippjanaw serqa flimkien, għalhekk. Ma kienx ifhomx. Ma kienx ifhomx għax għadduh bija u bit-tifel tagħna. Roger stess għalhekk. Se ta' ġijaj li kokorriet. Għax ma taġi biex iparla fil-vot u r-rapport dak li qabel lilu, se ta' ġijaj li magħhom kien pjana serqiet oħra, imma le, ma qalliex. U tafel fejn ma qalliex? Għax dak li tipattilhom mhux għamel ġustizzja. U żgulli ma jirrapportahomx, Marko. Għax huwa sabiħ li tagħmel flus ta' malajr mis-serqiet. Dak ma kienx ifhomx.
biex jipattilhom talli ma ħallew xi jagħmel serqiet oħra. Żewġek giddieb. Giddieb bħal nisa, giddieb bħal reġiel, giddieb bħal kulħadd. Kulħadd giddieb imbarrint. Jiena nikdeb ukoll. Ejja, għall-inqas qed tammetti. Kemm il-darba gdibtlek lilek. Meta? Meta noqgħod ngħidlek kemm inti sabiħa. Inti qatt ma tlili jiena sabiħa. Mela għandek raġun ta', qatt ma gdibt jien. Għal ħares kelli nagħti każ jekk nieħduk bis-serjetà. Għax kieku li l-tajjertek ma' quddiemi. Ara vera tittidra ħel karattru tiegħek. Mbagħad ġara. Nixtiequ nirringrazzjaw lil The Hilltop Restaurants, Imagine Arts Drama Group, iPlace, Malta Society of Arts, Sierra Stationery and Bookshop, Share Complex u Mater Dei Hospital. Vjaġġ ta' 5 tim sħaħ għall-Lourdes ma' tim ta' Kalamita mid 29 ta' Lulju sa' 3 ta' Wissu. Għal aktar dettalji ċempel SMS Mondjal u staqsi għal vjaġġ ta' Kalamita għall-Lourdes. 2-2-7-6000 2-2-7-7-6000 For curtain fabrics, carpets, accessories and above all professional advice, visit Big Ben Interiors, Nasha Road, Birkakara. Thursday, open all day. Big Ben Interiors, the heart of your home. Għalfejn tiċċaħħad mill-ħobs meta hemm il-vivos. Il-vivos tal-Golden Harvest hija ħobza bla melħ u bla zokkor miżjud. Fija riċetta ġenwina u bnina, tajba speċjalment għal dawk li qed joqgħdu attenti biex kemm jista' jkun inaqsu jew ma jieħdux melħ fid-dieta tagħhom. Tajba ħafna wkoll għal min hu diabetiku minħabba li ma fihix zokkor. Ideali wkoll għal min ibati impressjoni għolja. Ir-riċetta tal-vivos ma fiha l-ebda butir, ma fihix żejt jew xaħam, għalhekk hi very low in fat. Minħabba li l-ħobża hi whole meal, hi wkoll sors tajjeb ta' fibra li tantu bżonn ju sas-saħħa. Ir-riċetta tal-vivos hi magħmula b'tali mod li meta tikolha xorta għandek toma tajba u pjaċevoli. Ideali bħala snack, ideali għal filgħodu meta tagħmilha toast, it-toma tiġi kważi nati. Vivos tal-Golden Harvest mill-ħwienet ewlenin. Beds. Mattresses. Pillows. And accessories. Dreams more comfortable. Fis-supermarket Dave's ħaż-żebbuġ issib aktar minn 30,000 prodott. Dave's ħaż-żebbuġ għandu 3 sulari tal-parking. Il-parking huwa b'xejn. Il-prezzijiet huma tajbin ħafna u l-offerti u skontijiet għaddejjin kuljum. Il-ħwienet ta' Dave's huma ta' konvenjenza lik, miftuħin mit-2 sal ħadd il-ġurnata kollha. Il-ħwienet ta' Dave's jinsabu ħaż-żebbuġ, iż-żurri, ħaż-żabbar u r-Rabat. Ebda kċina mikompluta minnar Top Seamless. Għal aktar informazzjoni ċemplu fuq 2144-0404. Seamless, kwalità superjuri għal kċina tiegħek. Kalamita u Teresa jirringrazzjaw lil Ateranon, Alexandra Hotel, Britannia Tours, Brown's Pharmacies, Batline, Centro Moda, Emmy's Nuts, Joseph Brinkat Limited bil-prodotti Wella, Cadus, Nioxin, Golden Harvest, Casa Mia, Silvia Bazar, Aladino Carpet Center, MRCD, Aptamil, Index, Mizura, Home Plus, Excels Beauty Clinic, Vivans by Woodlab, Audish, Nestle, Hypnos Vitafoam, Noel Auto Dealer, Hidden Assets, Croce Bonacci, Pebbles Beauty Clinic, Joico, Benna, James Caterers,
Paulson Home and Hi-Fi Center, Imagine Casa, Nigret Nightclub, Kikko, Yukanuba, Pastizzeria Galia, La Buona Trattoria del Nonno, Togs, Piscobo Gardens, Royalty Bedding and More, Homes by BDI, Bodyworks by Josien, The Westin Dragonara Hotel, Cooley, Seamless, Fino, Village Gourmet, Magro Group, Coca-Cola, Santana Hotel, Canet Hardware Stores, Club Codba Maltin, Lift Services, U Choices. Karwana, nispera li menti xtikdib li, għax bħalissa għandha qalbi tħabbat, 8,000-7,000. Tista' tgħidli kif Mario Bartolilek ġajdek kollox meta dak kien jaħdem ma' Sandro u Marvin u daw kienu taħdmu kontra tiegħek. Mara jardol ma' kien nur jaqbillu Paul. Dak li qajt miegħu kombinazzjoni sqalija. Dak kienu tiġru wara il-pulizija għax kuljum fis-sakra ġew it-toroq ta' Messina. Darba fost oħrajn anke xabu lil wieħed ta'. Mbagħad sħabi kienu ġew qaluli li raġel Malti jinsab arrestat. Jena ġiet il-kurzita u mort nara menu. Wasilna flikin Mario. Jena lajtu mill-lawċ. Ħallastlu l-flus u ħreġtu miċ-ċella. Jien nifhem li l-ispettur ma tlux is-sorja ta' Susan, imma li stajt tgħidli. Mhux qed li biss dak li jaqbillek. Skużani Teresa. Veru stajt qedlek. Imma jiena mhux għax ma qabbilliex metlekx. Imma rid li l-affarijiet inti jagħmluk biċċa biċċa. Mhux inti kix-xokkiet kollha f'daqqa. Biżejjed kien xokk għalik meta jiena konfermajtek li kont jien li sraqt il-banka tal-lottu. Issejja, kompli tieni xokkijiet. Għaliex ridt tiltaqa' miegħi dal-lejl? U xi tgħidilna lilu l-ispettur li ma sajx tgħidilna matul il-jum? Meta jiena kas kont laqna m'għandek Teresa, ħaddi fid-dar ta' Xavier. Dakkotna fil-karozza tiegħek qedem, għax rid qudiem id-dar. Ara nies, kaskun jaħdem ma' Xavier. Niftakar li dħalt hemm hekk, isu xejn mhux xejn. Ma kellix skopux. U tant kommu vera li anka kaskun kien staqsien għax rani wisq rilassat. U jiena qed lu lilha Teresa ma temmix iktar fija. M'għandix iktar tama, m'għandix għax x'ngħix. Ma kienx importanti iżjed. Dispiċini, Roger. Għalli ħaj kompli. Xavier, għafelni ġo kantina. Famuż kantina, għafel il-binti. Anka li għafel għal-informazzjoni tiegħek, kemm infakrek biss. Lili, Xavier se tajqtonna mal-ewwel. Imma ma ridx. Rid bil-forsi isma' minn għandi li naqtel Sandro. U kien konvint li naqteltu. Ma rid jismagħha minn għandi biex imbagħad jitfinni. Isu kien hemm xi ħaġa li ma kienx qed jagħmel lilu nnifsu. Imbagħad kien qabad il-ġeżmont dak li jaħdem miegħu biex isawatni. Imbagħad wara ftit kien ġa qalli li peress li kaskun ġi arrestan quddiemek beża li inti stajt tkun tkun xhieda. Li kaskun mhux vera ħad niddebgħu. Ewwel ara hemmhekk ukrit u għajnux. U bada jaħseb biex jaħles minnek ukoll. Ma tistenni xaħjar minn Xavier. Vera maħsub ta' ngħidlek. Jiġifieri jekk isaqsuk fejn rajt ir-roġel l-aħħar inti, tgħidulhom ir-rajtu jiġi arrestat minn kaskun u jista' jkun għadu d-depo. U meta jindunaw il-mhux vera għadu d-depo, ma mbagħad jaslu għand Xavier. Għalhekk Xavier qed joqtolni. Sugraj Teresa. Lanqas xejn. Jiġifieri laqas xejn. Inti ġieli smajt għat-talba ta' San Twisting? Jisima ħobb u għamel li trid. Trevor blamment jafa. Din it-talba tagħlaq l-imħabba hija kollox. U hija din l-imħabba li salvat li ħajti. Jiena tfajt ir-Roġer fħal il-mewt għal darba oħra salva li ħajti. Ma, salva lek ħajtek kif? Għamel iktar ħaġa li ma tistax timmaġina li għamel bniedem. Mela x'għamel? Ammetta li kienu laqgħet il-Sandro. Teresa,
Meta Xavier għal irrid joqtlok, jiena kontent li jien qtiltu Alessandro. Għak jekk ma qtiltux int? Konvint issa ma qtiltux jien, Paul? Iva, Karwana. Għaliex ammettejt li qtiltu int jekk ma kontx int? Għax Roger nies mhux bħalek. Roger jikdeb biex isalvuhom lin-nies, mhux biex isakarhom ġewwa l-ħabs bħalma tagħmel int. Jiena lil Xavier kont qed lok hemm darba. Li jiena qtiltu lil Sandro u li inti Teresa ma kellekx taqsam. Qedlu miljun darba. Li aġixxejt għax irid jien. U li inti qatt toqgħod ma kellekx taqsam. Ma Xavier donnu ma rridx jisma'. Sakemm imbagħad Telma ħarġet bis-soluzzjoni. Telma minni bħalissa? Telma hija l-eks mara ta' Paul. Poġġuta ma' Xavier. Legalment jingħu Telma għadna miż-żewġin, jekk ma jipportax. Insomma, għandek punt ma jiswa xejn. Insomma, minn stajt nara, jidher li Telma għadha tħobbok, Paul. Aħbar tajba mela. X'soluzzjoni ħarġet biha Telma? Telma kienet indunat li nqed nikdeb li naqtilt Alessandro. Mara ta' spettur. X'tippretendi, eh? Moħħa tajjeb. Bla dubju. Bil-fatt kienet indunat qablek li jiena blaħtejja Paul. Imma insomma. Telma ridet tgħinni Teresa. Ridet tgħinni insalva l-inħabba l-Andy Lake. Aħja profet s-salfa l-imħabba ta' għana jiddala l-telma? Bek ridet teħlisni telma, Paul. Ridet teħlisni belli li l-ek għatik l-insegħi fuq platta d-deb. Ekka sawa n-notajtu kol karwana. Ekka tħobni telma, tara kem tħobni ux. Telma n-naxxina ta' konvenċi l-insegħi biex li n-tħallini n-itlaq. U ma jemnu li jina stajt nasal għandek aktar faċilment u li n-iħdok għandhom bit-tradiment. Xavier provaj fiċċek il-ħin kollu. Ma għal xi raġuni oħra ma setax isibek inti żgiċċajtlu dejjem. Saħan sitra qabad il-kok tal-ħabs, jitfalek il-velen u flikel. Imma inti l-ħabt ħrixt. Xavier irid joqtlok għax jemmen biss fih li inti kont kompliċi miegħi fiqtil ta' Sandro. Insomma, biex naqtilek fil-qasir, jien aċċettajt il-proposta ta' Telma. Tarax ma taċċettax int, u ġismi rruħen fin-nos mhux tiegħek. Paul Telma qalt li biex minflok niġi nfittxek. Naqbad naħrab u nsafer. Naħseb lilek tħobb Telma mhux lili, kulħadd toħobbok lilek mid-dehra. U Telma qalt li kellha tiġi tkellem lil Teresa biex tgħidilha b'kollox u tgħidilha fejja moħbi biex jekk inti tkun trid tiġi Teresa tkun taffejn. Imma lili ma ġitx tgħidli Telma. Iva naf. U t-tort tiegħi li ma ġitx tgħidlek. Għaliex jiena ksert il-patti kollha li kellimha Telma. Għaliex jiena qbadt u mort infettex il-Paul biex nafżah. Illi Xavier l-klikkatijaw, rridu joqtluħ. Rajtu, Paul. Rajtu Roger kif ħaseb għaliku kol. Għadġilt fil-ġudizzju tijak lejn Roger int. Għamilli pjaċer, għun t-semmiħ x-ismi. Is-siqaf, Paul. Issa bżonna naqdu flimkienu nejnu xulxin. Għanna wisq x-nitelfu. Għannu t-lisa naqdu nġildu fuq dawla f-farid iż-żar. Għajna rridu dak li għadna. Għallin kunu nistaw nħuġu minn din is-situazzjoni. Jiena bħalissa ndidemmi l-mok il-ba kbira li mmura li għom unqtullu mwħet u jħet. Ma marriċ naqaf il-level taħħom. Jiena mbdilt. U rrit nuri li l-nifsi li mbdilt. Għalek għazil din it-triq tal-aqda. U biex ikunu ma' qodin, kemm aħna tlieta u speċjalment intom it-tnej, irridu naħdmu jitfit. X'qiegħed tipproponi Karwana? Għada l-ewwel xogħol ser insiefer. Għandu kollox preparat. Sar inħallilkom il-numru tat-telefon u l-indirizz. Jekk tridu tiġu miegħi, aqbdu ejjew. Ma nistax minħabba t-tifla. Ma nistax ħabba t-tifla. Araw intom. Imma tal-inqas inħbew. Tħallux il Xavier isibkom. Bija maħrub mhux se jaqbad magħkom jew jagħmlilkom xi ħaġa x dan ser ikun moħħu fija. Imma intom xorta tissugrawx. Inti Teresa tista' tmur tinħeba ntlina. Ma li din toħroġ mill-isptar, hemm li lek skur mhux se jsibuk. Niġi miegħek, Roger. Fejn tmur jien it-tifla ommi niġu miegħek. Imma mhux għada. Ti niftit ċans norganizza ruħi u nkellem lill-ommi bil-kwiet. Grazzi, Teresa.
Grazie lilek. U skużani. Xejn Tereza. L-imħabbija wkoll meta inti ma tiskużax ruħek. Qed taqra novelli wkoll Karwana issa? Qed timpressjonani. Il-bieraħ impressjonatni meta orejtni nitafiet fis-ser sopra. Issa timpressjonani dan il-klim fuq l-aqda, fuq il-firda kif għana ninaqdu nienu li xulxin. U s-satturini li qed taqra novelli wkoll. X'novelli huma? Dak li għadek kien kwotajt li Karwana. Love means never having to say you're sorry. L-imħabba hija li ma titlob skuża. Din hija frażi maħuda mir-romanz. Jiena ma qrejt l-ebda novella. Jien hekk għaddik il-frażi qed taxi nħossha. Bħalma ħassa l-kittieb wara kollox mhux hekk? Għandi bżonn piċir minn għandek Roger. Li trid Tereża? Qabel ma nitlaq nixtieq immur ristorant ta' Sandro. Nagħtih l-art tislima. Qatt ma mort hemmhekk kemm illum miet. Jiena u Sandro hemmhekk iltqajna l-ewwel darba. Nixtieq nalaq dan il-kapitlu hemmhekk. Jekk ma jimpurtax nixtieq immur il-lejla. Peress li għadha titlaq. Bla problema ta' xejn. Għandek iċċifet ta' ristorant ta' Zoppardint? Le. Ma nitħlu bla problemi ta' xejn. Tibdix bli zgassi u bl-imbarazz ta'? Il-bib miftuħ, le? Għax zgassajtu int qabel ma sibt il-Sandro mejjet. Siġillat bħalissa. Għatlek tinkwetax, Tereza. Ħalli fidejja. Għax darba dispjaċik inti meta ħallejt fidejja? Ħalli fidu ta'. Ħalli fidu, ħalli żgur ma jiddispjaċikx. Ġej ma' Napol. Ma ngħidlekx le, ma tantx għandi fejn nimur issa. Max li trid mur torqod inti ilek teqret? Isma. Jew qgħod titqgħod waħdek ma' Karwana, għalhekk ma tridniex niġi magħkom, eh? Jiena min issier id-dar. Alright? Jien missier id-dar issa se naf li Xavier irid joqtoni b'urġenza na daħħala f'moħħu li jiena kompliċi ma' dali qatt Alessandro. Ftehmna? U inti gustus. Ma tantx kellek għaxla biex tgħidha tal-li Xavier irid joqtolni, ilek jumejli taf. Għalli ħejġi magħna Tereża. Jien apparkjajt il-karozza l-bot biex hekk jiġi xi ħadd minn ta' Xavier. Ma jindunax xejn nipparkjataw. Ħallini ara tani mixja, taf kemm ipparkja l-bot isma' Karwana milli pjaġi. Mhux ġebbi karozza u xejn ta' salgħu taħt, ċempilli u ninżel. Għax għandi għajja kbira fuq hi. Dejjem jekk ma jimportax Karwana. Laqgħa xejn ma jimporta, tox tinkwieta. Immorru Tereża. Laqgħa, tagħmel is-sorbju meta tiftaħ il-bib. Għax qiegħ mit-tifla. Femtek għak hija. Tal-ħadd. Hotel Santana Buffelanċ b'menu varjat li inkludi wkoll ix-xorb. Hotel Santana, il-post ideali għal kull okkażjoni. Dallas il-Ħamrun għal varjetà kbira ta' ornamenti u l-nefs il-klassiku modern u kontemporanju. Tingħata għajnuna minn interior designer skontijiet speċjali fuq dak kollu li tixtri. Dallas Ħamrun, tinqeda żgur. Għal bżonijiet tiegħek fil-qasam tal-assikurazzjoni, ROCKS 3015515 il-Mosta, il-Melliħa, il-Furjana, The Point. Excels, Vjar il-Helsin, Zebbuċ. Is-sajf li ġej għall-Ungerija, ejjew magħna mill-ewwel sas-seba' ta' Lulju u f'temp sajfi mill-isbaħ, inżuru Bratislava, ingawdu kruż fuq ix-xmara Danube u naraw ix-show ta' Żwiemel fil-Pusta Ungheriża imħawra bikla tradizzjonali u spettaklu mill-aqwa. Tilqana lukanda favoluża terba' stilel f'Budapest magħmula b'ħelsba mill-aqwa fuq bażi ħafbord. Coach kom da mana matul l-eskursjoniet kolla tal-vjaċ flimkien ma' gwida ta' esperienza twila. Prezz speċjali ta' 799 euro li jinkludi t-titjiriet bler Malta, it-taxxi u akkomodazzjoni ħafbord. Hubrejk qasir dan is-sajf, ċempelissa fuq 9949-9072 għal aktar dettalji.
Mhux ta' min jitilfu dan il-vjaġġ mela ċempel issa fuq 9949-9072. Baroness is a low in fat, lactose free cheese, which is rich in calcium and natural milk protein. Baroness is made from Austrian pasteurized milk. Baroness. Keeping you healthy, Baroness. Fiat Punto, tibda minn 9,909 euro. Mura ra fi showroom tal-Fiat fi Psajla Street bil-Kirkara. Fl-episodju li jmiss ta' Teresa. Teresa, jina fimtek illi inti kont determinata li ma taħrabx iżjed. U din l-istorja fetħit lek il-bib tal-kuraġġ, mhux il-bib tad-dufija. Ma trix kuraġġ biex taħrab ma' bniedem li tantħobb u tbiddel pajjiż u tbiddel kollox. Jiġifieri wara mortu r-restorant ta' Sandro. Iva. Ma qabel kelli diskussjoni ma' Veronika u Barabba. X'inti tgħid? Spettur, tawk xi ħaġa x'tiekol. Tamawna ħafna kieku. Nagħmilek xi ħaġa x'tixrob. Kieku tajtni dik il-ftira. Jew kienet teħilli jew kienet tinżel l-velenu. Wala tagħmilli xejn ma rridx nixrob. M'imli biżejjed. Kalamita u Teresa jirringrazzjaw lil Ateranon, Alexandra Hotel, Britannia Tours, Browns Pharmacies, Batline, Centro Moda, Emmy's Nuts, Joseph Brinkat Limited bil-prodotti Wella, Cadus, Nioxin, Golden Harvest, Casa Mia, Silvia Bazar, Aladino Carpet Center, MRCD, Aptamil, Index, Mizura, Home Plus, Excels Beauty Clinic, Vivans by Woodlab, Audish, Nestle, Hypnos Vitafoam, Noel Auto Dealer, Hidden Assets, Croce Bonacci, Pebbles Beauty Clinic, Joico, Benna, James Caterers, Paulson Home and Hi-Fi Center, Imagine Casa, Nigret Nightclub, Kikko, Yukanuba, Pasticceria Gallia, La Buona Trattoria del Nonno, Togs, Piscobo Gardens, Royalty Bedding and More, Homes by BDI, Bodyworks by Josiane, The Western Dragonara Hotel, Cooley, Seamless, Fino, Village Gourmet, Magro Group, Coca-Cola, Santana Hotel, Canet Hardware Stores, Club Kodba Maltin, Lift Services, U Choices.